Il-komunità Anawim flimkien mal-volontira ta' dar Giuseppa Del Buono naħdmu favur il-ħajja. Niċċelebraw is-solennità ta' tnissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Marija. U nixtiequ minn qalbna niddedikaw din it-talba lil dawk l-ommijiet li qegħdin jistennew tarbija, speċjalment f'din is-sitwazzjoni li aħna qegħdin ngħixu bħalissa tal-coronavirus. Talba lil Ġesu konċeput fil-ġuf ta' Marija. Ġesu, verb etern, imwielet mill-missier qabel iż-żmien u imwielet fi żmien minn Marija Verġini. Jien nimmeditak magħluq f'dak il-ġisem femminili mill-aktar teneru li minnu sawret l-umanità tiegħek. Nimmedita il-bidu divin preżenti f'dawk il-mumenti li fihom jibda jiġi iffurmat il-ġisem tiegħek. Dak il-ġisem li kellu jitwielet, imut u jirxaxta għas-salvazzjoni tad-dinja. Quddiemek Ġesu li tikber fil-ġuf ta' bint il-bniedem, inressaq lil dawk li mnislin kollha li fil-kien tal-ġuf ta' ommijietom imqanqlin mir-ruħ spiritwali li ma tinqeritx qegħdin jikbru u jersqu lejn il-jum ta' twelid tagħhom. Ġesu imnissel fil-ġuf, nitolbok imla lill-ommijiet u lill-missirijiet b'imħabba u ferħ għal dawk l-innoċenti li ser jitwieldu. Amen.